Wara tant snin ta' mħabba Miki rabba l-kuraġġ, niżel għal-kub teħ u propona lil Minnie għaż-żwieġ. Minnie b'dik il-ħerqa kollha u b'dik il-ħarsa kemm xejn mistħija aċċettat il-proposta li għamlilha. Il-pass li jmiss kien li jfissaw data għat-tiġ. Fil-fatt id-data tħabbret il-ġimgħa filgħodu għal ħadd 20 Ottubru. Dan it-tiġ taż-żewġ karattri tant popolari ma' tfal huwa wieħed fost numru ta' attivitajiet li ser jisiru bris iċ-Children's Fund tal-Aġenzija Appoġġ. Waqt din l-attività ser ikun hemm karattri oħra ta' Disney li ser jgħinu l-tfal jippreparaw għal dan it-tiġ bħal kostumi, dekorazzjonijiet u l-aħħar arranġamenti qabel ma jaslu l-arajjes għaċ-ċerimonja. Din il-fondazzjoni tal-Aġenzija Appoġġ twaqfet fl-2003 u tgħin lil madwar 200 tifel u tifla fis-sena. Il-fondazzjoni tilqa' donazzjonijiet biex jgħinu lil familji li għandhom tfal permezz ta' bżonnijiet bażiċi bħall-ikel, ħwejjeġ, mediċina u uniformijiet.